Il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Popolari Ewropew m'għandhom imkien imniżla fil-programm elettorali l-abort jew xi sistema unika tat-taxxa bħalma għandhom is-Soċjalisti Maltin u l-Ewropej. Fil-fatt il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista jafu x'għandu jsir fil-Parlament Ewropew għax għandu viżjoni fl-Unjoni Ewropea. Hekk qal il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall-Parlament Ewropew David Sellini waqt dibattitu ieħor fl-iskeda tal-Awtorità tax-Xandir bitħejjija l-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju. Il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Popolari Ewropew m'għandhom imkien imniżżel fl-ebda mument m'hemm imniżżel li aħna nixtiequ ndaħlu l-abort jew taxxa unika armonizzata fl-Ewropa kollha. Stellini kompla li fil-programm elettorali tiegħu il-Partit Nazzjonalista għandu għatta proposti biex il-poplu jimxi l-qudiem fost l-oħrajn jemmen li għandha tinħoloq fondazzjoni indipendenti f'pajjiżna li tkun responsabbli minn housing affordabli għal kulħadd. Fid-dibattitu ħasem ukoll il-kandidat laburista Robert Mikallef li għal darba darbtejn ikkonferma li l-Gvern Malti qed jiffaċċja pressjoni biex jadatta s-sistema ta' armonizzazzjoni tat-taxxa, jiġifieri sistema unika ta' tassazzjoni. Il-programm elettorali ta' Soċjalisti u Demokratiċi jinkludi proposta biex tiddaħħal taxxa ta' 18% fuq il-kumpaniji. Il-Partit Laburista smajnik titkellem ukoll diġà jgħid li huwa kontra din il-proposta. Iżda xorta jappoġġa il-programm tal-grupp elettorali ta' Soċjalisti u Demokratiċi. Kif tista' f'Malta tgħid mod u barra tgħid mod ieħor? Se jkun hemm pressure, jista' jkun hemm pressure mela le, fuq tal-armonizzazzjoni ta' taxxa vera jista' jkun hemm xi pressure. Dwar dan David Sellini spjega kif il-Partit Popolari Ewropew ilu snin jiddiskuti mas Soċjalisti Ewropej biex jaraw li liġijiet bħal dawn ma jidħlux. Kompla li fis-settur finanzjarju Malta u Għawdex baqgħu maħkuma mill-mewġa ta' kritika wara li jisem pajjiżna der fil-Panama Papers. U aktar minn hekk meta l-Prim Ministru għamel xejn biex inaddaf isem pajjiżna. U meta pajjiżna għandu gvern bla pjan anke dwar l-edukazzjoni, is-saħħa u s-settur soċjali. David Sellini qal li l-Partit Nazzjonalista irid tkun il-vuċi għal dawk fil-bżonn. Ngħidulhom li aħna ħankunu hemm qegħdin hemm natukom vuċi b'saħħitha aħna tarka għalikom għax dan il-gvern mhuwiex qiegħed jagħti każkom. U kompla li l-Partit Nazzjonalista jemmen li kulħadd għandu jkun importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna għax jemmen fil-Maltin u l-Awċin kollha.